Grupp ta' studenti mill-Iskola Medja ta' Ħalkirkop daħlu f'dinja oħra permezz ta' tagħmir teknoloġiku li jistgħu jitgħallmu bih b'mod interattiv dwar l-istorja ta' Malta u ta' pajjiżi oħra madwar id-dinja. Dan permezz ta' ftehim li ntlaħaq xarejn ilu bejn il-Gvern Malti u l-Microsoft. Ftehim li joffri teknoloġija interattiva state of the art li qed jiddaħħal minn Microsoft fl-iskejl tal-istat bħala parti minn proġett pilota li se jinfirex għal madwar 1500 student fl-iskejl tal-Gvern, tal-Knisja u dawk indipendenti. Fl-Iskola Medja ta' Ħalkirkop stajna naraw kif l-istudenti li għandhom bejn 12 u 13 sena kienu qegħdin igawdu b'mod konkret minn dan l-ftehim. Fi proġett minnhom Microsoft għad il-liċenzja ta' software sabiex l-istudenti ħadmu fuq proġett permezz ta' logħba Minecraft. Christine Toma, waħda mill-istudenti, qalet li b'dan il-proġett talmu jibnu mill-ġdid it-tempi tal-imnajdra fuq pjattaforma diġitali. Ġibna il-measurements u l-affarijiet mant Heritage Malta u ċekjaw għamna huma u mbagħad bdejna nibnu u żidna l-effetti speċjali bħal pereżempju l-artali u xi affarijiet hekk. Fuq in-naħa l-oħra tal-klassi grupp ta' studenti ta' madwar 11 sena deru eċitati lebsin l-apparat teknoloġiku li joffri esperjenza virtwali. U li bih setgħu jżuru pajjiż ieħor fid-dinja u jitgħallmu dwar l-istorja. Raiza Costantino marret il-Peru grazzi għal dan l-apparat teknoloġiku. Użort il-Peru kienet esperjenza sabiħa ħafna, rajt postijiet storiċi u esperjenzajt kif kienet fl-antik il-Peru. Kevin Schembri, Senior Account Executive tal-Microsoft, għalli minn Ottubru li ġej dan il-proġett se jiġi estiż fa' xahar skejjel oħra wara investiment ta' madwar 50,000 euro. Sabiex imbagħad l-apparat teknoloġiku se jkunu fl-uffiċini tal-Microsoft f'Ħalluqa sabiex jintuża mill-istudenti. U qegħdin nikkoreġixxu dawn it-teknoloġiji għax nemmnu li l-klassi tal-21st century għandha tirrifletti r-realtà li qed jgħixu fiha l-istudenti tal-lum. Is-segretarju parlamentari Żgħażagħ Clifton Grima qal li l-iskejjel tagħna qegħdin jagħmlu qabżiet kbar fejn it-teknoloġija qiegħda ssir aktar relevanti fil-proċess edukattiv. Is-segretarju parlamentari għall-innovazzjoni Silvio Schembri irringrazzja lil Microsoft tal qed iwettqu dan il-proġett tal-istudenti Maltin u ħa saħaq dwar l-importanza tat-teknoloġija fil-qasam edukattiv.